illum stess għandi aktar diskussjonijiet ma' persuni u entitajiet li esprimew fema naħa jew oħra dwar il-proposta leġislattiva li konna ressaqna l-qoddim. Il-ġimgħa d-dieħla d-diskussjonijiet se jkomplu jintensifikaw fis-sens li se nibqgħu niltaqgħu ma' kulħadd nidentifikaw x'kienu l-concerns prinċipali dwar x'biżgħat ġew identifikati dwar fejn jista' jkollok potenzjal ta' abbuż biex kemm jista' jkun indirizzawhom. Iżda l-emenda li titkellem dwar suġġett tant sensittiv li huwa l-protezzjoni tal-ħajja tal-om prospettiva u tas-saħħa tal-om meta riskontrata minn periklu gravi għal saħħitha waqt itqala dak id-dibattitu se jibqa' mixi l quddiem, eventwalment se nkunu qegħdin nresqu quddiem il-Kumitat Parlamentari l-emenda għall-emenda biex niżguraw li kemm jista' jkun niġbru fiha dak kollu li jkun intqal waqt dawn id-diskussjonijiet. Iż-żewġ prinċipji iżda jibqgħu hemmhekk illi ħajjet l-om għalina tibqa' sagrosanta u tittiġi mħarsa u l-istess meta għandek kwistjoni ta' saħħet l-om li tkun milquta minn periklu gravi għal saħħet hemmhekk irridu nkunu ċari illi aħna l-protezzjoni ta' saħħet l-om hija daqstant ieħor importanti u se nkunu qegħdin immexxu l quddiem b'dak l-emendi iżda se naraw illi ma jkun hemm ebda forma ta' abbuż minn dak li qed irresqu l quddiem.